Sal-aħħar ta' Jannar il-bdiewa u r-raħala Maltin Wawċin jistgħu jibbenefikaw minn total ta' 10 miljun euro oħra ġejjin minn fondi Ewropej. Dan intqal mill-Kap Eżekuttiv ta' Servizzi Ewropej f'Malta, Rodrik Zarafa, f'kumment ma' News. Skema illi l-allokazzjoni għalija hija ta' 10 miljun euro, però din id-darba n-nefqa tkun aktar minn 30,000 euro. Ġifieri din id-darba n-nefqa tista' tkun għal proġett u sistemi oħra li jkunu aktar b'saħħithom li jistgħu jagħtu aktar benefiċċji l-bdiewa raħħala tagħna. Din mhix l-ewwel skema minn fondi Ewropej għal bdiewa hekk kif sal-aħħar tas-sena l-oħra 450 bidwi u raħħal ibbenefikaw minn għajnuna finanzjarja b'total ta' 3.6 miljun euro. Ħafna minnhom innefqu dawn il-flus f'tamir importanti, tamir li jagħmel id-differenza fil-ħajja tagħhom sabiex fuq kollox ikunu jistgħu jagħtu prodotti aħjar lill-konsumaturi Maltin Wawċin. Il-Kap Eżekuttiv tas-SEM spjega li l-Aġenzija tagħti servizz b'xejn biex wieħed ikun jista' japplika għal fondi Ewropej. Intqal li permezz ta' dawn il-fondi qed tingħata għajnuna kruċjali lil dan is-settur. Dan is-settur li nafu li matul iż-żmien li għadda kellu numru ta' sfidi anka ekonomiċi madwar l-Unjoni Ewropea kollha, irridu naraw li b'din l-għajnuna u l-assistenza nagħtu Servizzi Ewropej f'Malta xi rridu ngħidu illi Servizzi Ewropej f'Malta tagħti din l-assistenza lil bdiewa raħħala tagħna mingħajr ebda infiq ta' flus, servizz b'xejn provdut mill-Gvern sabiex naraw li huma wkoll ikollhom din l-opportunità li jibbenefikaw minn dawn il-benefiċċji li l-fondi Ewropej qegħdin jagħtu lil dan is-servizz ukoll.